Il-każijiet totali ta' coronavirus f'pajjiżna issa telgħu għal 241. B'kollox saru 555 swab fl-aħħar 24 siegħa li minnhom 14 irriżultaw fil-pożittiv. Sa issa hemm żewġ każi ġodda f'Għawdex fejn pazjenta minnhom qed tinżamm l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan huwa l-ewwel każ li persuna Awċija qed tinżamm fl-isptar hekk kif il-persuna l-oħra inżammet f'darha stess. Fost 14 il-każi ġodda hemm żewġ persuni Maltin li ddaħlu l-isptar għal appuntamenti mediċi dwar kundizzjonijiet oħra u mit-testijiet li sarulhom irriżultaw li għandhom il-COVID-19. Hemm persuna li taħdem fil-qasam tas-saħħa kif ukoll immigrant residenti fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. L-età tal-persuni l-oħra tvarja bejn 32 u 73 sena. Fit-taqsima tal-kura intensiva bħalissa hemm 3 persuni, filwaqt li żewġ każijiet jinsabu fl-Isptar Monte Carmeli u 8 fi swali oħra f'Mater Dei. Fl-Isptar Boffa fil-Florjana hemm 16 każ, filwaqt li 20 każ jinsabu fl-isptar privat. Il-każi l-oħra qed jinżammu fid-djar tagħhom. Intant, hekk kif waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-professur Charmaine Gauci kkonfermat li kienet għaddejja tfittxija għal raġel li riżulta pożittiv għal COVID-19 u li ħarab waqt li kien se jittieħed l-Isptar Boffa, aktar tard wara nofsinhar kien konfermat li r-raġel instab. Fi sqarrija l-Pulizija qalet li flimkien ma' tim mediku huma ħadu lil dan ir-raġel lejn l-Isptar Boffa. Jirriżulta li r-raġel kien qed jingħata assistenza fil-klinika tas-Salib l-Aħmar f'Ħalfar meta daħal fiċ-ċentru miftuħ qabel dan ingħalaq fuq kwarantina. Il-Pulizija stabbiliet li ma kellu ebda kuntatt ma' persuni oħra barra miċ-ċentru. Fuq il-każ li ħarġ fil-midja internazzjonali dwar tigra li għandha l-coronavirus, Charmaine Gauci qalet li għadha għaddejja r-riċerka fuq din il-possibilità ta' trasmissjoni anke għall-annimali. Din ir-riċerka li qiegħda ssir issa fejn sabu li kien hemm tigra li ħarġet pożittiva, hemmhekk għadhom qegħdin jaraw studju jekk huwiex bir-reverse ukoll, jiġri jekk l-annimali jistgħu x'jagħtuha lill-bnedmin. Bħala sa issa ma ħarġet l-ebda evidenza minn din. Hija saħqet li ħadd m'għandu jabbanduna lill-annimali u appellat biex wara li jkun hemm kuntatt mal-annimali importanti li wieħed jaħsel idejh. Charmaine Gauci qalet ukoll li tfal huma l-aktar persuni li jdumu ma jfiqu minn dan il-virus. Nafu minn evidenza li tfal ikunu l-iktar nies li idumu li jibqgħu għaddejjin b'dan il-virus. U għalhekk huwa importanti li aħna naraw li dawn il-persuni nagħmluhom it-test joħroġ negattiv qabel ma aħna propju mbagħad joħorġu fil-komunità. Waqt il-bulettin mediku ta' tnejn, is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika reġgħet tennit l-importanza biex kull min iħoss xi sintomi jagħmel kuntatt mal-awtoritajiet tas-saħħa. Finalment hija appellat biex kulħadd jibqa' ġewwa u joħroġ biss għal bżonn. B'hekk biss nistgħu innaqsu t-tixrid tal-coronavirus.